Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fir-riflessjoni tagħna eżisti dwar jekk id-diritt u l-messaġġi tomna Marija ġewwa Fatima, jekk illum se nkompli naqra l-ewwel dera ta' 13 ta' Mejju tal-1917 tal-Madonna ġewwa Fatima u kif qed nagħmel naqra dak li kitbet Luċija u nikkummentah biċċa biċċa. F'ħin minnhom eżisti f'din l-ewwel dera għandna Luċija li tistaqsi lill-Madonna jien se mmur il-ġenna wkoll? Iva, se tmur, wiġbet għall-Madonna. U Ġaċinta hi wkoll. U Franġisku u jmur hemm ukoll iżda jrid jgħid ħafna ir-Rużarju. Hawnhekk f'dan id-dialogu eżistijej, dialogu qasir bi kliem sempliċi bejn it-tfal primarjament Luċija u il-Madonna li tistaqsi dwar il-ġenna. Sa din hija interessanti ħafna. It-tfal żgħar fin-natura tagħhom ta' tfal żgħar ħafna drabi meta jistaqsu jridu xi ħaġa dejjem tkun xi ħaġa għalihom, tfalek. U xi ħaġa li għandha tmissma dil-art fejn fin ma xi toj, ma xtejnhom xi ħaġa biex jilagħbu jifirħu. Imma hawnhekk it-tfal il-Madonna jistaqsuha l-ewwel ħaġa li jistaqsuha apparti min hi xridet minnhom eċetera. Kienet dwar l-eternità. Huma kienu se jsalvaw ruhom jew le. U din hija kbira. Kif qed diversi drabi id-dettalji tad-diritt ta' Fatima huma sempliċi però huma profondi ħafna. Anka da dialogu bil-kemm jiġbor għaxar kelmiet bejn il-Madonna u t-tfal. Imma li jitħattu fuq l-eternità. U l-ewwel ħaġa li tiġina fil-qalb tiegħi eżistijej, aħna hekk meta nitolbu il-Ġesu, l-Omna Marija, l-Qaddisin, l-ewwel interess tagħna għalina u għall-oħrajn u is-salvazzjoni tagħna, is-salvazzjoni tal-oħrajn se jiġri wara mutna. Jew aħna l-ewwel interessi tagħna anke meta nitolbu rużarju, meta morru pellegrinaġġi f'postijiet Marjani, l-ewwel interessi tagħna huma dejjem il-fejqan mill-mart, il-ħelsien mid-batija, l-kriżijiet finanzjarji, m'hemm xejn ħażin nitolbu għal dawn l-affarijiet. Imma Ġesu darba li naffiċċju l-ewwel is-saltna tal-Alla u l-bqija kollox jingħatalkom bżieda. It-tfal jgħallmuna li dialogu tagħna mal-Madonna anke meta mmorru f'daw il-postijiet ta' pellegrinaġġi Marjani eżisti. Il-qalb tagħna l-ewwel ma trid tfittex huwa il-ġenna. Il-Madonna ma tiġix biex tagħmel xi entertainment eżisti. Ma ġietx Fatima biex fejna fin hekk toqgħod toħloq xi post ta' pellegrinaġġi hekk ieħor bħalma diġà għandna fl-istorja tal-Knisja. Le. Imma ġiet biex tieħu l-erwieħ il-ġenna. U t-tfal dan kien konsern għalihom, kien interess. Aħna għandna dan il-konsern għalina nfusna. Aħna naħsbu fuq il-mowt tagħna. Aħna rridu morru l-ġenna, aħna nagħmlu kompromessi ma' dnub meta Ġesu għalinna li aħna dnub jissebatna l-infern. Ma nistgħux inġibu fix-xejn il-kelma ta' Kristu meta għalinna aħjar tmur il-ġenna bajn waħda milli tmur bitnejn fl-infern. Sa Ġesu mhux qed jgħidilna letteralment taqbad ħallik itfaħħal barra. Ma qed jgħidilna jekk aħna hemm xi okkażjoni ta' dnub f'ħajjitna, isma' dik l-okkażjoni ta' dnub li tista' titfani l-infern. U jiena irrid ninqata' minnha. Ġifieri tikonna dan il-konsern għalina nfusna maħbub inti, meta Ġesu għalina ħobbu l-xulxin bħalek innifsek, mhux qed jitkellem minn egoiżmu, jekk inti tixtieq li tmur il-ġenna, allura mbagħad ħatħobb l-oħrajn b'dan il-mod li jsalvaw ruhom ukoll. Fil-fatt Luċija wara li tistaqsi għaliha jekk hix ħatmur il-ġenna, tistaqsi għal Ġaċinta. Jekk Ġaċinta kienet sejra l-ġenna. Hawnhekk fis-sempliċità t-tfal jinteressom minn xulxin għall-ħajja ta' dejjem, mhux biss minn n-nifsi interessani nux ħan salva. Imma jinteressani anka minn oħti, minn hija, minn ommi u missieri, mill-kuġini, mit-sijiet, minn neputijiet, mit-tfal.
Aħna kemm għandna dan il-toqol fuq qalbna eżisti għas-salvazzjoni ta' wliedna, għas-salvazzjoni ta' martek, għas-salvazzjoni ta' żewġek, mhux li tpattija l-martek, li tpattija l-żewġek, is-salvazzjoni tiegħu. Anke aħna meta xi ħadd jagħmilli l-ħsara għaliex jiddispjaċini? Għax weġġa lili, jew li għax dinepu u tebbal ruħu bid-dnub u jista' jirriskja s-salvazzjoni tiegħu. Jekk hemm l-imħabba ta' Alla fina l-ewwel ma jiddispjaċini mhux għax jiena mweġġa imma l-persuna l-oħra li qed tidneb. Naf li mhux faċli dan. Imma l-laqgħat tagħna ma' Marija, l-laqgħat tagħna ma' Ġesu, l-laqgħat tagħna fl-Ispirtu Sant iridu jitrasformawna. It-tfal tiġihom mod spontanju quddiem Omna Marija li jridu jitkellmu magħha dwar hekk din il-ġenna. U li jinteressom minn xulxin. Ninsisti eżisti. Luċija l-ewwel tistaqsi għalija, imbagħad tistaqsi għal Ġaċinta. Imbagħad tistaqsi anke għal Franċisku, dan it-tifel ċkejken. U l-Madonna tlieta li huma twedhom li jmorru l-ġenna din hija grazzja kbira eżisti. Hija grazzja verament kbira illi qed jirċievu din grazzja partikolari qed tgħidulhom iva sejrin. Ma din mhix xi ħaġa tat-tfal biss. Dan ma kienx privileġġ tal-viżjonari, dawn ma marrux il-ġenna x'darritilhom il-Madonna, nagħmluha ċara. Ishom mhux darritilhom il-Madonna dawk kellhom is-sigurtà li ħajmorru l-ġenna, mi vera xejn jista' trilek il-Madonna u tirriskja s-salvazzjoni tiegħek xorta waħda. Imma it-tama li aħna nsalvaw hija t-tama nisranija. It-tama ta' min mixi wara l-mulej. U aħna il-kelma tal-lattina l-komfort, l-Ispirtu Santu jagħtina l-assigurazzjoni, iċ-ċertezza ta' dak li Kristu jkun qed jagħmel ġewwa fina. Maħbub inti għalkemm m'għandna nħidu xejn for granted. Però hawnhekk għandna nitolbu għal dil-grazzja. Kien Madonna twiet li ħajmorru l-ġenna. Però ovvjament di mhix wejda li it-tfal jagħmlu xi jagħmlu ħajmorru l-ġenna. Ma tfissirx hekk. Jekk jibqgħu mixin fit-triq tal-Vanġelu, fit-triq tal-Knisja. Iva jibqgħu fit-triq ta' Alla. L-tifel tgħidilhom għal Franċisku li iva ħajmur huwa wkoll imma ikollu jgħid ħafna rużarju. Eżisti. Ikollu jgħid ħafna ir-rużarju. Interessanti jekk li dan it-tifel ċkejken Marija titlob illi titlob ħafna rużarju biex isalva. Talba ta' rużarju kif ħanaraw mhux ħan ikkummenta fuqha issa x'ħajkun hemm diversi momenti. Rużarju huwa talba fil-qalba tad-diritt ta' Fatima, hekk kif diversi drabi it-temi prinċipali tad-diritt tal-Madonna ta' Fatima huma it-tpattija għad-dnub, il-konverżjoni tal-midinbin, it-tpattija lejn il-qalb immakulata ta' Marija, it-talba tar-rużarju, il-paċi fid-dinja, l-konsagrazzjoni lill-qalb immakulata ta' Marija, dawn huma t-temi, u r-rużarju wieħed minnhom. Hekk ma' rużarju huwa t-triq li jiena jaqgħadna ma' Ġesu. Nixtieq ngħidin biss hekk issa. U allura meta tgħidlu li hemm bżonn jitlob ħafna rużarju Franċisku, ġifieri għandu bżonn il-Marija li taqdu kontinwament ma' Kristu il-Franċisku dan iċ-ċkejken ġewwa Fatima. Ekku Franċisku ifakkarna l-koll kemm aħna li jekk dan fiċ-ċkunija tiegħu Marija tgħid li kien hemm bżonn jitlob ħafna rużarju. Kemm aktar aħna maħbubin tiegħi. Umna Marija wkoll tgħidilna li għandna bżonn nitolbu ħafna rużarju. U nitlob ħafna rużarju din l-espressjoni tal-Madonna ma naħduwix isu kemm titlob allura li importanti, no? Jiġifieri il-ħafna li kważi titlob rużarju l-ħin kollu is-sema ma nixtruwiex bir-rużarju biex ngħid hekk. Imma li titlob ħafna irridu naħduha fid-sens bibliku. Meta San Pawlu Kristu nnifsu jidinna itolbu bla wafqin, itolbu l-ħin kollu. ċe inti biex issalva titkun f'komunjoni ma' Alla, mhux f'xi mument iva u f'momenti le. Alla f'xi momenti parti minn ħajtek u f'xi moment mhuwiex parti minn ħajtek. Imma li tkun f'komunjoni miegħu. Mela l-tifel il-Madonna qed titkellem dwaru u forsi l-iżgħar wieħed qed jagħtina talima kbira Franġisku lilna, illi l-ħajja tat-talb tagħna tkun kostanti u Franġisku dan jifhmu li l-ħajja tat-talb tiegħu kellha tkun kostanti. Eżisti. Aħna biex insalvaw biex imorru l-ġenna irridu nkunu nies ta' talb. Din daħluha f'moħħna. Irridu nkunu nies ta' talb.
eżisti. Nis li aċċettajna l-Kristu fil-fidi li tammidna li stqarrina d-nubit tagħna nixu fl-imħabba li nipperseveraw fil-fidi u parti minn del perseveranza hija li nkunu nies li nitolbu. Ġesu stess jgħidilna fil-kelma tiegħu isru. Li kunu nies ta' talb. Franġisku ma beżax tgħidlu hekk Omna Marija. Imbagħad tkompli Luċija u tgħid ftakart nistaqsi fuq żewġ titfal bniet li kienu mietu ftit qabel. Kienu ħbib tiegħi u kienu jiġu għandna biex uħt il-kbira tallimhom jinġġu. Marija des Neves qiegħda l-ġenna tistaqsi Luċija, iva, għaltra l-Madonna. U Amelia qiegħda fil-purkatorju u seddu mem sal-aħħar tad-dinja. Hawnhekk eżisti. Naraw illi Luċija mhux biss titkellem għal-futur tal-ġenna tagħha ta' Ċaċinta u ta' Franġisku. Imma anke fuq il-mejtin. Tara kumiex il-purkatorju kumiex il-ġenna, waħda l-ġenna u l-oħra l-purkatorju eżisti. U hawnhekk għandna ir-realtà. Madonna tfakkarna anke fir-realtà tal-purkatorju. Il-purkatorju huwa l-istat tat-tisfija tagħna, tar-ruħ tagħna. Biex aħna immorru l-ġenna, biex aħna nkunu maqudin ma' Alla li nkunu safja f'qalbna. Hekk jgħidilna Ġesu fil-Beatitudni ħinin dak li huma safja f'qalbhom għaliex huma jaraw l-Alla biex aħna nitlu fl-eternità li nkunu safja. Jew ma ninsewx anke l-erwieħ tal-purkatorju. Maħbubin tiegħi. Hawnhekk il-Madonna tgħid ħaġa forsi diffiċli biex wieħed jemminha din it-tifla ta' 16-il sena jidhirli kella bejn 18 u 20 sena tgħid Luċija d-tifla Amelia u l-Madonna tgħid li fuq il-purkatorju sal-aħħar tad-dinja sakemm Ġesu jerġa' jiġi. Min jista' jidħol f'daw il-misteri li l-Knisja ma tista' tikkummenta xejn la fuq minnu fil-purkatorju laqas minnu fl-infern. Għax maħna minn hawnhekk ma nistgħu niġġudikaw xejn, ma Omna Marija li tiġi mill-ġenna tista' tgħidilna l-verità dwar dawn l-affarijiet. Imma dan jiena nifhmu eżistijaj minn għal ma qogħdu nieħdlu fil-każ li tant nies tal-istorja li jħobbu diritta Fatima qogħdu jieħdlu fuq dan il-każ ta' din it-tfajla kif inhu possibbli ħtibqa' hemmhekk sal-aħħar tad-dinja fil-purkatorju. Għalija l-iktar ħaġa importanti din li aħna irridu nibqgħu nitolbu għall-erwieħ tal-purkatorju. U allura anke dawn id-deritt ta' Fatima jħeġġuna eżistija talb għall-erwieħ tal-purkatorju. Ejjew ma nifqux nofru il-quddies. Hija xi ħaġa li naqset ħafna sfortunatament li noffru l-quddies għall-erwieħ tal-purkatorju. Nixtieq inħeġġiġkom. Ma noqogħdux nistennew li jiġi x-xahar marbut tal-erwieħ. Ma noqogħdux nistennew li jiġi xi anniversarju mill-erwieħ tal-purkatorju stoqgħodu jistennew dan iż-żminijiet eżistijaj. Dawn huma ħutna, rabatna fil-fidi, ma noqogħdux nistennew l-anniversarju, hija urġenti immedjata li aħna nitolbu għall-erwieħ tal-purkatorju. U il-deritt ta' Fatima jfakruna wkoll fir-realtà ta' purkatorju. Araw kemm dawn id-deritt eżistejn nimmissu mal-affarijiet bażiċi tal-mixja tal-fidi tagħna. Hekk jalla llum nifqu fuq dan qrajna darb'oħra nkomplu u nispiċċaw din l-ewwel dehra hekk tal-Madonna ġewwa Fatima. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.